Il-Malta Libraries irreġistrat żieda oħra fis-self ta' kotba fiżiċi mill-libreriji pubbliċi għal raba' sena konsekuttiva. Dan wara li kawża tal-pandemija tal-COVID-19 u r-restrizzjonijiet imposti kien hemm tnaqqis sostanzjali f'self simili bejn l-2019 u l-2020. Madankollu f'dawn l-aħħar snin din l-attività taħt id-Dipartiment tal-Libreriji reġgħet qabdet ritmu tajjeb u n-numri qed jerġgħu jibdew tilgħin il fuq. Din l-aħbar ġiet wara li fl-2023 l-ammont ta' kotba fiżiċi li ġew mislufa mill-libreriji pubbliċi kien jammonta għal 685,469. Dan juri qabża ta' madwar 68,000 ktieb fuq l-2020. B'kollox bejn l-2016 u l-2023 ġew mislufa ma' 6 miljun u nofs ta' kotba mill-libreriji li inkludu fost oħrajn l-Librerija Pubblika Ċentrali ta' Malta u Għawdex u libreriji reġjonali lokali li nsibu fl-ibliet u l-irħula tagħna. Fl-2023 il-Malta Libraries rat 8,188 membru ġdid, bil-maġġoranza fit-tfal taħt 18-il sena. Ta' kull sena l-ammont ta' membri ġodda jvarja, iżda l-figura ta' 8,188 membru ilu għala waħda reġistrata mill-2016 l-hawn. Is-servizz tal-kotba diġitali permezz tal-LBEP li beda jopera mill-2016 ukoll qabad ritmu tajjeb, tant li fl-aħħar 7 snin kien hemm żieda konsiderevoli fis-self ta' kotba diġitali. Filwaqt li fl-2016 in-numru ta' kotba diġitali li ġew mistufa kien jammonta għal ftit aktar minn 3,000, skont informazzjoni li għandu One News dan in-numru tela għal iżjed minn 58,000 is-sena l-oħra. Minn din is-sena din l-app se tibda tinkorpora fiha wkoll kotba bil-Malti.